Il-President ta' Malta, George Vella, żar l-uffiċini tal-Malta Air Traffic Services, l-Air Navigation Service Provider għal Malta li tipprovdi varjetà ta' servizzi primarjament immirati biex jiżguraw li l-inġenji tal-ajru li jtajru fir-reġjun ta' Malta jkunu separati b'mod sigur skont ir-regolamenti internazzjonali tal-avjazzjoni ċivili. Il-158 ħaddiem tal-kumpanija flimkien jiżguraw operazzjonijiet siguri ta' inġenji tal-ajru kummerċjali u privati filwaqt li jkoordinaw il-movimenti ta' eluf ta' inġenji tal-ajru, iżommuhom f'distanzi siguri minn xulxin, jidderriġuhom waqt it-tluq u l-inżul mill-ajruport, jidderriġuhom madwar temp ħażin u jiżguraw li traffiku jimxi b'mod sikur bla xkiel u b'dewmien minimu. Akkumpanjat miċ-Chairman u l-Kap Eżekuttiv tal-kumpanija, il-President kien muri diversi dipartimenti differenti tal-kumpanija li ilha tikkontrolla traffiku tal-ajru fuq Malta sa mill-1979, però kienet iffurmata bil-mod kif illum fl-2001. Il-Kap Eżekuttiv Kenneth Kirkhope tkellem dwar in-numri l-aktar ta' importanza fejn spjega li l-kumpanija tagħmel qlieħ ta' 25 miljun euro fis-sena, 70% ta' dan jiġi minn ajruplani li jgħaddu minn fuq il-Gżejjer Maltin mingħajr ma jinżlu fl-ajruport. Interessanti il-fatt li fl-2018 kien hemm fuq 56,000 vjaġġ li niżel u telaq minn Malta, iżda kien hemm fuq 68,000 vjaġġ li għadda minn fuq il-Gżejjer Maltin. Kienu 32,673 il-vjaġġi li niżlu jew telqu minn Malta tul l-ewwel nofs tas-sena 2019. Kenneth Kirkhope tkellem ukoll dwar il-proġett li għandha l-kumpanija biex tkabbar it-torri tal-kontroll, proġett li se jibda s-sena d-dieħla u jieħu minn tal-anqas 7 snin biex jitlesta, kumpless ġdid u aktar għoli bl-aħħar teknoloġija.